Fit-tieni jum tiegħu fil-Libja l-Prim Ministru Robert Abela attenda Trans-Mediterranean Migration Forum illi matulu ddikjara kif ma jistax ikollna strateġija effettiva għall-immigrazzjoni mingħajr l-involviment ukoll tal-pajjiżi tal-oriġini u ta' transitu fl-imkien ma' miri ċari li jinħadmu id fit ma' dawn il-pajjiżi. Il-forum li kien organizzat mill-Gvern Libjan attendew għalih bosta pajjiżi differenti tal-Unjoni Ewropea u l-Afrika. Fl-indirizz tiegħu fil-forum il-Prim Ministru sostna l-prinċipju ta' Malta dak illi l-kwistjoni tal-immigrazzjoni tkun indirizzata mill-Eruq b'kooperazzjoni strateġika ma' kulħadd li tipprevjeni t-tluq ta' immigranti mill-Afrika lejn l-Ewropa. Soluzzjoni hemmhekk għandha tkun illi kemm jista' jkun innaqsu it-tluq ta' dak il-persuni mill-pajjiżi tal-oriġini. Kif tagħmilha dik? Billi tinvesti f'dak il-pajjiżi. Jiġifieri li tagħti opportunitajiet fil-pajjiż ta' twelid ta' tant u tant persuni li bħalissa din jaħarbu minn dak il-pajjiżi għaliex dak l-opportunitajiet illum ma jeżistux jekk hux qed nitkellmu it-tisħiħ tal-infrastruttura edukattiva, l-infrastruttura tas-saħħa, l-opportunitajiet ta' jobs ta' kwalità. Dak li m'hemmx f'dan il-pajjiż illum il-ġurnata u allura qed ikollok mijiet eluf ta' persuni litteralment illi jaħarbu minn dak il-pajjiżi jieħdu sogri kbar fuq ħajjithom. Semma żewġ kategoriji ta' immigranti, dawk li jaħarbu minn pajjiżhom minħabba konflitti u dawk għal raġunijiet ekonomiċi. Qal li żewġ tipi jeħtieġu soluzzjonijiet speċifiċi bl-involviment tal-pajjiżi ta' oriġini ta' transitu u dawk ta' destinazzjoni. Il-Prim Ministru Abela tkellem dwar l-għajnuna finanzjarja lil dawn il-pajjiżi u qal li dawn għandhom joħolqu l-ġid u l-opportunitajiet tal-popli tagħhom. B'dan l-investiment iżda qal għandu jsir b'mod għaqli fejn l-Ewropa għandha tara li l-investiment li qed tagħmel qed irendi. Dr. Abela ddikjara wkoll li hemm bżonn ta' aktar kooperazzjoni li għandha tiġi minn pajjiżi ta' oriġini fir-repatrijazzjoni ta' ċittadini tagħhom li jkunu nstabu li qed jgħixu legalment fil-pajjiż ta' destinazzjoni u li ma jkunx ħaqhom ażil. Ewwel parti tal-politika tagħna ta' prevenzjoni tal-wasliet u dak qegħdin naħdmuh b'mod li nemmen ħalla riżultati l-istatistika tal-2021 sallum il-ġurnata titkellem waħda, imma mbagħad ukoll li nibagħtu lura lejn dak il-pajjiżi li huma meqjusin bħala siguri, dak il-persuni li ġewwa pajjiżna ma jkunux meritevoli tal-ażil jew tal-protezzjoni, u allura hemmhekk għandna politika stretta u ferma illi nieħdu ħsieb il-lat umanitarju imma ukoll nibagħtu lil persuni l-oriġini. Il-Prim Ministru saħaq illi Malta ilha timbotta l-kooperazzjoni strateġika bejn l-Ewropa u l-Afrika. Qal illi l-Libja diġà qed tagħmel ħafna biex tiġġieled it-traffikanti tal-bnedmin, iżda temm jgħid illi dan l-isforz irid isir minn kulħadd.